Il-Captain kien ġenju u jiena umma kiena labibu dan u missier kien dejjem ħobb il-mużika xem missieri jekk kien ikun hemm opra jibda jfemila l-ommi u jitla' ġismu imma l-pop music u hekk kien idoq kiterra mandolina missieri u kien xtrali kiterra. Għallissa għalli tgħallem il-kiterra. Għalli ħanibatek għand wieħed u dan batni għand wieħed jgħidulu l-Captain. Dan bniedem ġenju kien ta' imma kien għala bibu. Qatt ma ħadem darba daħal pulizija f'tad-dockyard. Taf kemm dam sal f'sinar qabad il-barutta għallhom la dam mhux tajjeb għalija. Allora kif kien jaqla lejxin Hekk kien idoq x'ittiġijiet u dan u kien kitarrist number u violinisti belħek kien violinist kbir. U dan missier kienet jini 3 xelini jiena. 3 xelini dak iż-żmien u kont immur. U dejjem jilgħab il-karti, noqgħod nistenni jilgħab il-karti. Għala biebu hekk kien lejt bekna. U jekk kollox ħatmu fuqu, Min-nattiv. U mort xi 4 darbiet, imma għalkemm dak jisnaħattu, minn l-ewwel hekk jisnaħattu. Kien jagħmel il-kors. U x'kien jagħmel teorija, prattika? Kollox kien jgħallimni. Mort xi 4 darbiet. Amba jien qatt bi3 xelini jistra dak iż-żmien. 3 xelini t-tokis kien 7 soldi. 7 soldi jiġifieri. 7 soldi taf kemm? Ara xelin fih 12 sold. Xelin 5 cents, le? Xelin jiġi 5 cents. Eżatt. Issa 12 sold kif jitlu fil-5. Xelin, 1 shilling kien fih 12 pence. Okay. U t-tokis kien 7 soldi. Konna morru t-tokis 7 soldi, naħseb inti tiftakara, ux? 7 soldi. Il-gbar xelin u ġis soldi. Imma t-tfal 7 soldi. Umbat konna nixtru, fil-intermission konna nixtru Pepsi Cola 5 soldi u pakket chips, krips. U l-krips kienu kollu borza bruna tiftakar bil-melħ. Samma. Allura, u kien jibqalek, kien jibqali xelin nofs oħra. U jen bit-3 xelin kont immur il-belt u kont nibda nara. Xalata, stja. Stjisni u għanasi, stja u nitqazzes bit-3 xelini. U darba, missieri sab il-Captain, għallu kif sejjer it-tifel? Għallu t-tifel laqqas bis jiġilaw. Għallu ma ħajitgħallem, ta' għallu mill-li għandi għallu naħseb ħajitgħallem. U l-missieri ma konx nikdiblu Ma kont qed tikdiblu hawnhekk x'qed Ma le l-missieri meta ġib saqsina ma kdibtlux. Ma kont tgħidlu li sejjer Lezzjoni għall-lezzjoni kont tleċċelini ma kont ngħidlu xejn jenu. Ma kontx tikdeb teknikament. Mela tlaqna.